Waqt attività politika mtella mill-Partit Laburista fil-Forti Sant'Angelo, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar kif dan il-Gvern, xi ħaġa li kienet tagħmel tant ħsara lil poplu bħalma kienet il-Power Station, se jibdilha fl-isbaħ proġett li qatt sar għal pajjiżna. Se jgħid kif dan jaqgħad b'mod sħiħ mal-Viżjoni Malta 2050 li se titnieda fil-ġimgħat li ġejjin. Nugrufun, il-gassijiet maħmuġa, il-ħsara fis-saħħa li ġrat lin-nies tagħna, lill-poplu Malti. U llum dik li kienet qed tagħmel tant ħsara mhux biżżar majnija imma se nibdluha fl-isbaħ proġett illi qatt tagħmilna l-pajjiżna. L-isbaħ proġett se jkun dan. U għal kif dan il-Gvern se jaħdem għal riġenerazzjoni sħiħa tal-Gżejjer Maltin, mill-Forti Campbell, il-White Rocks, il-Forti Tinje, Manuel Island għal Forti San Salvatur u riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Għal kif fil-waqt li ħadd ieħor idaħħal id-dubji l-Partit Nazzjonalista stess fl-2009 kien nieda riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, iżda ħallija fuq il-karta. Semma wkoll ta' proġetti li diġà tellaq dan il-Gvern, fosthom il-pjanijiet għall-Evans Building u l-Pixkerija l-Antika fost l-oħrajn, fejn ditti b'saħħithom qed jikkompetu biex jirreġeneraw il-binji bl-aqwa mod. Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-proġett ta' Shore to Ship fejn naqqas l-emissjonijiet b'90%. Dan fl-isfond ta' trasport fil-baħar li jaqqat li bliet u reġenerazzjoni tal-promenad. Fid-dawl ta' dawk li jippruvaw daħlu sentiment negattiv lis sidin tad-dajes, il-Prim Ministru qal li d-delizji jibqgħu l-ewwel u qabel kollox. N-nies jafu min huwa verament it-tarka u d-difensur tagħhom, diġà jafu meta fil-passat kien hemm kwistjonijiet oħra min daħal u ddefendihom u l-istess darba. Lil kull min għandu opra tal-baħar li hija marbut hemmhekk. Nagħtih kif ġa tajtkom individwalment lil uħud minnkom serħan il-moħħ sħiħ. Dan derbiċċar anke meta ħadd ieħor prova jilab mal-Kostituzzjoni bil-Prim Ministru jwiegħat li se jibqa' jkun it-tarka ta' dawn id-delizji. Il-Prim Ministru temm jgħid kif ta' qabilna ħallew ġawra li se nħalluha tiddi aktar. Hekk kif il-Viżjoni Malta 2050 mhux biss se twassal għall-aqwa ekonomija, iżda wkoll għal tiġdid tal-identità u l-aqwa sostenn għal dak li jagħmel lil Malta sabiħa. Nqiegħdu l-pedament ta' Għawdex u Malta aqwa. Flimkien maqudin kapaċi nagħmlu affarijiet dejjem akbar. Iva, tim Malta dan u iżjed kapaċi jagħmel. Bikom miegħi xejn u ħadd ma se jwaqqafna. Flimkien għal Għawdex u Malta li tant inħobbu. Flimkien għal ekonomija b'saħħitha. Flimkien għal familji tagħna li għalihom nagħmlu kollox. Grazzi.